Ekku wasalna għal The Box, il-famuża logħba bi 30 kaxxa li minnhom ftitieħor ukoll se niltaqgħu ma' żewġ parteċipanti, żewġ telespettaturi illi kompetu għal logħba tagħna The Box. Nerġa' nfakkarkom li dan huwa l-aħħar ċans tagħkom biex tikkompetu x'fadal verament xi żewġ postijiet kollha, ġifieri first come, first serve basis, kif jgħidu, ġifieri itlu issa fil-paġna sibtek fuq Facebook u hemmhekk ukoll ibatulna messaġġ privat biex tieħdu sehem The Box kif għamlu l-bib tagħna u ibatulna biss isimkom u numru isimkom ġej konna ġifieri għax ikun il-profil tagħkom. Ibatulna numru fejn nistgħu nikkuntattjawkom. Qed insemmi Facebook, itlu issem il-kompetizzjoni ta' Paul Target, itlu għamlu like u dik il- l-amara bispok fejn qed iddisinjata minn Paul Target se tkun tagħkom sempliċement like u għandkom ukoll kompetizzjoni tal-Carlbros Bathroom Center kull ma tittamel idħol hemmhekk grazzi wkoll bib tagħna kollha tal-Carlbros itlu hemmhekk ukoll kummentaw għal x'tista' tistgħu terpu wkoll mela grazzi mill-ġid il dawn l-sponsors illi bis-saħħa tagħhom ukoll kun nistgħu ntukhom ukoll dawn ir-rigali. Ħa nilqgħu l-ewwel telespettatriċi li ħadd ikkompeti llum għal The Box. Naraw minn hi. L-ewwel konkurrent għal The Box ta' din il-ġimgħa ħadd ħlief Kristin, Kristin minn Ħalaxaq. Kif inti? Okay. Preparata hekk għal The Box? Eċitata. Eċitata, all right. Imma għandek xi numri għal qalbek jew inkella numri f'moħħok illi tixtieq tagħżel jew ħalli tmur hekk skont il-logħba skont il-feeling ta' dak il-ħin? Li għandi. Għandek, mill-li nawguralek illi dawk il-numri li inti għandek f'qalbek, mhux f'moħħok, f'qalbek, irebħuk ir-regal il-kbir ta' The Box. Awguri. Thank you very much. Kristin, qed tgħid li segwina kull nhar ta' sibtux. Iva. Napprezzaw ħafna. Grazzi. U llum ġejt ikkompeti għal The Box. The Box. Għandek numru f'moħħok imma ħa tibqa' bih jew tara x'tagħmel bil-logħba mbagħad. Tibqa' bihom. Eħe, ejja, rajt. Nisperaw li tiġi ftajba. Ħa naraw min ħaj kompeti kontrik. Naraw. It-tieni konkurrenti ħadd ħlief Carmen toqgħod il-ħamrun u x'hekk. Carmen, hekk li ma neċċitata. Jien naqra ħe. Xift iż-żgħira. U għandek numru favorit jew iktar minn numru wieħed? Għandi ħafna numri, ma wieħed favorit ħafna. Alright, ma lejna wkollek li dak li favorit ħafna ħalli jkun tar-regal il-kbir, biex forsi tmur minn hawnhekk iġġor il-panelli. Grazzi. Awguri. Thank you. Għanni salli l-Carmen u xek. Carmen is-segwina u koll u ġitti l-għad The Box. Ġilek tajtu għom ta' kontu d-dar, kurzita. Eħe? Le, jien għatmaq tajta. Għatmaq tajta? Għax nisma ħafna, di jien għatmaq meta kontu d-dar, tajta fej kienet il-kaxxa. Le, għatmaq tajta ma nara l-tajta. Ġilek tajta? Alright, nawguralkom li taqtaw għallum. Fejn inti? Ħalaxa. Carmen? L-ħamrun. Ok, għanna ħalaxa u ħamrun il-lum għati kompetu kontra xulxin. Kif għattilkom għatkom 5 minuti ċans, nfakkarkom il-li f'kaxxa waħda minnom biss mit-30 li għandi warajja il-panelli solari li huma ta' ditta Solar Edge Inverter grazzi l-ISD u hemm ovvjament 8 ta' 270 watts il-waħda. Kif ukoll hemm kaxxi oħrajn illi hemm rigali partikolari u hemm ukoll kaxxi illi ma fihom xejn. Jiena nisperaw illi ssibu dik il-kaxxa illi fiha il-panelli solari. Preparati? Preparati. Ejja, tlaqna il-ħin jitla' issa jitilqu l-5 minuti u ħanaraw minn se jibda jilab. Ok, tibda Kristin għażel 3 kaxxi biex ittihom lil Carmen. Mela, il-numru ħallikom fil-liberta, għandawru, għandawru jintu għaxin kujt għandek, il-numru 21, li btom l-ambat, għazilt il-numru 12, un-bat għandaw kol il-numru 18. Ok. Nitolbok, tiġi ta' għazilt 3 kaxxi biex ta' tijom li l-Kristin. Komplu għaddejjien bil-numru 23, ta' numru 13 u numru 13. Hemm xi numru partikolari li jogħġbok minn ma tgħidli minnhom? Intu wkoll hemm xi numru? Ej, tara ġitkom tajba, mela! Ħa naraw issa propju xi ħadd minnkom irid ibiddel żewġ kaxxi, anzi tnejn li intom ovvjament. Ħa tibda Kristin, biddel żewġ kaxxi milli għandek hemmhekk.
U għajja ġibom għawnek, biddilom minn għawnek. Għumdom għemmek. Għajdi li ma kaxħa ħad biddil, il-numru 13. U statiħu? 6. Il-numru 6. U l-kaxħa l-oħra? Tnejt id-biddil, tnejt, tnejt, tnejt. Inti l-ħa aħseb xan l-ħu namlu għom u koll b'daw il-ħames minuti. 23. Il-ħaqara dawk il-numri, Karmel, li tixtieq tbiddel. U n-numru. Ġieħdu minn hemmhekk fil-każ tajjeb, un-numru 2. Karmel ħatbiddel il-numru 21 u numru 18. Għal fejn ħadtu majdi naqra, Kristin, dawk il-numri jew. Xi fissu tal-mami tiegħek, anniversarju xiex. Mejti. Meta miegħu d-data. Ġermet, hekk, in-numri dejjem ifissru. Xi ħaġa, inti, Carmen? Żewġ birthdays u l-anniversarju tal-mama. Tajjeb, all right. U l-ieħor 21 kien il-birthday tat-tifla l-oħra. U neħħajt huma? Eh. Għalfejn neħħajt? Titnaħżel għax inti għatli t-nejn. Għale, le, ma xistakom difikulta ma dik il-logħba. Issa, ħana raw minn sejn taħżel bejn Kristin u Carmen? Ok, Carmen, titqabad kaxxa minn tiegħek u tbiddilha ma' waħda milli għandha Kristin. Jiġifieri minn numru 12, 15 u 28 titbiddilha mal-kaxxi li għandha Kristin li huma n-numru 6, 19 u n-numru 2. Sorry. It's okay. Ħaditlek kaxxa li kienet għall-qalbek, ux? Imma, dik il-logħba jista' jkun li ma kien fiha xejn, jista' jkun li fiha xi rigal. Però l-aħħar, l-aħħar, verament l-aħħar, titaqdu kaxxa ħanibda minnha Kristin mill-15, 19 u 2 u biddilha mill-kaxxi li fadalli hawnhekk. Fakkarkom illi fl-aħħar trid tagħżlu kaxxa waħda biss li se tinfetaħ. Carmen għamel l-istess. Il-mistoqsija finali tiegħi għal Kristin u għal Carmen. Ħanibda minnek, Kristin. Limi di box għalik? U limi dik il-kaxxa li tixtieq tiftaħ illum waqt dan sibtek? 19. Itfaħħa fuqhom kollha. Roset. Il-19 hija n-numru ta' Carmen, Kristin. Numru ta' Carmen hija 28. Ok, mela, għalfejn it-19? Minn dawk il-numri kollha? Għax il-favorit tiegħi, number 8 night. Kursi ta' personali, ti tgħidlix. Bih ġejt mid-dar li kollok it-19? Ok, labta li ġelilu. Inti? Il-istess dan numru favorit tiegħi overall kollha. 28. Ok, mela ġitkom tajba li kien għadu hawnhekk fl-aħħar mill-aħħar u sajtu tieħdu wkoll in-numru tagħkom. Mela, dik hija d-deċiżjoni tagħkom, in-numru 19 u n-numru 28, jonqos biss l-aħħar t-partita tiegħi. Issa drajtuni li nagħmel partita bħal dejjem u llum ħan iħu numru mhux milli għandkom hemmhekk għaliex ma ridtx li determina. Imma ħa naqbad in-numru 30 u inti julek biss jekk it-tin 28. No. No. Ma 30 ħantik il-numru 3. Deċiżjoni tiegħek? Le. Ġifieri ħares li l-kamera? U għajdilhom? Għajdik il-kamra? X'inhi? Liema kaxxa ħan niftħu? Ħanżomm it-28. Tajjeb. Le. Ħan nagħmel l-istess lilek. Ħantik it-tri, it-tri u t-terti. Le. Forsi għandi panelli jew? No. Darba kelli l-panellin. Taf. Xtarana. Jiġifieri x'ħatagħmel fl-aħħar mill-aħħar, Kristin? Fin-najti. Ħares hemmhekk u għajdilhom?
Għanżom minn 19. Għanżom minn 19. All right, dawk huma dikrat il-loba. Nisperaw li fin-numru 19 jew fi 28 hemm the box. Issa nista' nitkellem għax wara ma stajt, jiena 28 inħobbu wkoll għax huwa tal-birthday tiegħi, ma tistax tgħid. Darba kien hemm il-panelli fi 28, fi 19 ma nafx hekk kien xi hemm, ma nafx. Nisperaw li kun nista' naqsmuhomkom imma nistennew naraw. Mela, nagħtu merħba lil Ela. Sej Marri, ħara llum minn fejn ġiet. Minn Rampa ġejt lillum. How are you? Ejdi hello. Twinkle, how I wonder what you are. Like a diamond, little star. Twinkle, twinkle, how I wonder what you are. Kemm qed titgħallimni, din mill-iskola tgħallimtha, mill-iskola, oh. Mill-iskola, oh. Bin mus. Għax JP, leħx ħataq batu tiftaħa l-issa, zommu, saftaħu l-jien. Għore, tillum iftaħu l-jien, right? Ok? Ningazzjaw il-mażon marasil għal-wiex tajla. Mux għal-issa, zommu, zommu, zommu. Ġiroko, zgu. Uġil, hello! Najdu thank you l-Mirjam, nitkunet tarana u kol. Għajdi la hello, il-Mirjam. Għax tuħu għos, nisimak. Mela! Lessa, xej, minna, mxtaħmel. Mela, għanibdew naraw. Tittiftaħu l-envelope. Tixraq li kara ma tfal u pezzite. Tod l ġoż, ma nħer. Mela! Et nara numru minnom li għandu xaħat. Tissa kull marajt dak il-numru, li ħorad nimarajtux. Ma wieħed minnu għandu xaħat. Mela, Carmen, ibdiftaħ il-numru 28. Vojt? Vojt. 28, urjom li vojt, il-telespedaturi fil-verita l-rajtu inti, u għavojt. 28, din id-darba, maġab fortuna, id-numru u koll inħob jena. Pero xort għandi rigala lik, grazzi l-All Styles, biex nistarfu f'tibdila, right? Grazzi l-All Styles, take this fashion wear. Numru mill-li għandi għawnek jgħat għandek. Liħor ma nafx. Kull ma tnara numru wieħed biss. Iftaħ ħalli naraw xem. Għan envelope. U vojt. Vojt u kol. Orjom naqra. Kien fin numru wieħed il-panelli solari. Dan il-numru li rajt, il-numru wieħed. Fil-verità. Ma ftaħtux id-naħal uħrax għattil-wan u taħdeħ l-imu, ma wahdu sulu. Il-numru wieħed kena l-panelli solari. Għalik xort għandi l-galta konsolazzjoni. Grazzi l-All Stars għandek voucher għal-ħwejjeċ, all right? Għaniftħu l-numru wieħed. Memx li jintrebħu dawn il-panelli u jkunu għan ċaħad biex ikun jistaw kollega u diħom issa. Għax forse kikun jiddeħ li ktar dawn, għallura ikun jistaw għawdijom brigalu kol minn għanna. Ma nisperaw li kunu għan ċaħat minnu fiħ, għawnek għanna l-envelop tal-panelli, grazzi ħafna lilla jizdi mil-ġdijt. ħattu għost imma, għallin għazbela mil-bahtux imma jina hu għost nil-taqa maħkom, tkun dejjem esperienza unika nil-taqa ma kullat wahda minnkom u kollu inkun iktar viċi imma t-telespettaturi. Ek, xeddu għamil nis biex iġu għawnek? Biex tiġu, verra taħu pjaċi. Opportunita sabiħa. Opportunita. U kienet għalija u kolli sajt il-taħ maħkom. Grazzi l-Karmel, grazzi l-Kristin. Ibqaw mi għaw nek minn għolof titiħor għanna l-Eurovision Updates. Għanna ħafna fejt li ma konniex nafu rigward l-Eurovision Song Contest. Ma nafx fejn ħarbu għela u roko u telqu literalment. Telqu. Nishtiq u koll minn hawnhekk nirringrazzja ħafna sponsors illi bis-saħħa tagħhom ukoll ikun jista' jitla' sibtek fosthom ukoll. Grazzi ħafna tmur il-mażon Marasil għall-ħwejjeġ tagħha. Grazzi wkoll tmur il-Pol Target għas-settana l-Multi Packaging Limited tal-kaxxi ta' The Box u kif ukoll il-ISD għal
għal-panelli solari u kolli u għal-regali li għatjatu propju fil-kaxa xtana li nsaf The Box. U nixin ringrazzja u kolli l-Sign House, grazzi u koll tmur li l-Instacaps, ringrazzja għafna u kolli Logo Graphics li nsibu għam tajnuna kbira, grazzi u kolli Elektra għad-dawl u l-kru kollu għam nekta studio se fin kienu koll ma n-niskolla li għam mwara l-kwinti għanka minn Generation Media li xikuna dinemmek bloqfin u koll biex ikun jistajt la sibtek minn programma liħor. Dal-wat, ettajdulna biex namlu program rigward il-pezz. Ħajkonna sorpriża. Ma nistax nagħmelkom xejn iktar, ma jkollna sorpriża, anke fil-manager tagħna jkollu sorpriża. Mhux se ngħid xejn. Imma dalwaqt se jkollna sorpriża partikolari u anke ħaniltaqgħu ma' pezz ta' VIPs ukoll popolarissimi. Ma nista' ngħid xejn issa ma daħ jkun dalwaqt għandna programma l-jum l-om speċjali għandna ħafna u ħafna programmi dedikati għall-okkażjonijiet li issa ħajkonna tul dawn il-programmi li fadal sa l-aħħar ta' Ġunju. Ngħidilkom ukoll illi l-Eurovision Update ukoll se jkun magħkom sal-finali tal-Eurovision Update fejn sal-finali tal-Eurovision Song Contest fejn hemmhekk ħajkolkom l-aħħar updates ta' x'ikun għaddej ukoll mill-Eurovision Song Contest. Għalhekk minn ftit ieħor ukoll b'qgħu magħna l-Eurovision Updates u ħafna affarijiet li ma kontux tafu. Ħankun magħkom minn hawn u ftit sekondi oħra l-bqija ħalluh f'idejja.